Il-Kamra tal-SMI se tipproponi li dawk li jkollhom kuntatt ma' xi ħadd pożittiv bil-COVID ma joqogħdux fi kwarantina, filwaqt li dawk li jittestjaw pożittivi jagħmlu biss 5 ijiem f'iżolament. Dawn il-proposti qed isiru lill-Gvern fuq ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa u ċ-Ċentru tal-Istati Uniti għall-Kontroll tal-Mart Infettiv. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs, Abigail Ġusmamo, qalet li r-regoli ta' kwarantina qed iħarbtu lin-negozji kollha u qed iżidu l-ispejjeż li n-negozju l-ħwienet ma jifilħux għalihom. U għalhekk li qed jipproponu li min ikun pożittiv għal COVID għandu jibqa' d-dar sakemm jitilqulu s-sintomi kollha jew f'każ ta' deni jibqgħu ġewwa 24 siegħa iktar wara li jkun fieq. Net News kellem ma' Abigail Ġusmamo fejn tkellmet dwar il-bżonn li r-regola tal-kwarantina tiġi reveduta għax fi kliema stess xi kultant il-kwarantina tkun inumana. M'għandux għalfejn ikun hemm iktar minn 5 ijiem kwarantina għal min ikun pożittiv biss. Min ma jkunx pożittiv ma jkollu bżonn jagħmel l-ebda tip ta' kwarantina. Għaldaqstant dan naraw li vera imur tajjeb ħafna ma li qegħdin naraw li għandhom bżonn negozji u anke meta wieħed jikkonsidra li l-ħajja ma saritx, sfortunatament saret, imma l-ħajja mhijiex magħmula biss mill-COVID. Il-ħajja hija magħmula minn affarijiet oħra, minn sfidi oħra li wieħed jaffaċċja u sfortunatament qegħdin intuhom il-ġenb ħabba l-COVID. Ġusmamo qalet li qabel iż-żieda tal-każijiet minħabba l-Omicron, in-negozji diġà kienu warkub btejhom. U issa li numru kbir ta' ħaddiema jinsabu fi kwarantina obbligatorja, il-maġġor parti tan-negozji ma jistgħux jibqgħu mexjin bħal qabel. B'mod naturali meta wieħed jara n-numri jitilgħu wieħed inqas l-attività biex ngħidlek fis-soċjal fl-ekonomija. Allura ovvjament dan jaffettwa n-negozji b'mod negattiv. Il-kap eżekuttiv taċ-Chamber of SMEs tgħid li filwaqt li wieħed m'għandux jieħu s-sitwazzjoni tal-COVID qisha xejn mixejn, il-Gvern għandu jara li pajjiżna jibda riesaq lejn in-normalità li konna nafu biha qabel il-firxa tal-pandemija. M'għandniex ngħidu li l-COVID m'għadix ta' concern, imma anke WHO qed tgħid li l-marda kif żviluppat iva hemm riski ħafna inqas allura is-sitwazzjoni trid tiġi reassessed. Mit-3 ta' Jannar li għadda kienet iddaħlet il-miżura li persuni pożittivi għal COVID-19 li huma mlaqma bil-booster jagħmlu 10 ijiem kwarantina minflok 14-il ġurnata, sakemm fl-aħħar 3 ijiem ta' kwarantina dawn l-individwi ma jkollhom sintomi. Dan fil-waqt li persuni li jkunu f'kuntatt ma' persuna pożittiva u li huma fil-possess ta' ċertifikat tal-vaċċin validu jistgħu jtemmu l-kwarantina obbligatorja 7 ijiem wara l-aħħar kuntatt mal-persuna pożittiva, wara li jagħmlu rapid test li jirriżulta fin-negattiv. Apparti dan, persuni li jgħixu fl-istess residenza ma' persuni li jkunu f'kuntatt dirett ma' xi ħadd pożittiv m'għandhomx għalfejn jagħmlu kwarantina jekk ikunu vvaċċinati bil-booster.